il-15 Ottubru, tifkira obbligatorja ta' Santa Teresa ta' Avila, Verġni u Duttur tal-Knisja. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 11, versi minn 47 sa 54. Ġesu qal lill-kapijiet reliġjużi: ħażin għalikom, intom tibnu l-oqbra tal-profeti li qatlu missirijietkom u bekk tagħtu xhieda ta' kull ma għamlu missirijietkom u turu li taqblu magħhom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Kien għalhekk li l-erf ta' Alla qal: jien nibatilhom profeti u apostli u huma joqtlu u jippersegwitaw lil xi wħud minnhom. U hekk dan in-nisel ikollu jagħti kont ta' demm il-profeti kollha li nxteret sa mill-ħolqien tad-dinja, ibda mid-demm ta' Abel sad-demm ta' Zakkarija li erduh bejn l-artal u s-santwarju. Iva ngħidilkom, dan in-nisel ikollu jagħti kont. Ħażin għalikom, intom l-orrif tal-liġi, intom ħtaftu l-muftieħ tal-erf biex imbagħad intom stess ma tħaltux u żammejtu lura lil min ried jidħol. Meta Ġesu ħareġ minn hemm, il-kittieba u l-Fariżej bdew irossuh kemm jifilħu mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ u jonsbuh biex jaraw jaqbdux xi ħaġa minn fommu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kif jista' wieħed ikejjel u jiġġudika t-tajjeb? Il-profeta Isaija kien ipprofetizza li l-Messija ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lil fqajrin tal-art. Din insibuha fil-ktieb ta' Isaija kapitlu 11, versi minn 3 sa 4. Ġesu, il-Messija, li fuqu Isaija kien ħabbar, iċanfar lil kapijiet reliġjużi ta' żmienu tal-li kienu nies qarrieqa u jqarqu bl-oħrajn, l-aktar b'dawk innoċenti. Kienu juru wiċċ bieħor quddiem in-nies u kienu jagħmlu kollox għal għajn in-nies. Kienu juru għal wiċċ in-nies li kellhom qima lejn il-profeti maqtula minn min fil-passat oppona il-messaġġ tagħhom billi bnewlhom oqbra, imma fl-istess waqt huma stess kienu jopponu il-messaġġ tal-istess iben ta' Alla, hekk li jgħalqu widnejhom għall-kelma tiegħu. Huma maċċettawx lill-Messija għaliex qlubhom kienu qiebsa u tqal biex jisimgħu il-kelma ta' Alla. Huma lum li biss li jistgħu jirċievu l-erf u l-għarfien ta' Alla. L-Ispirtu Santu u dejjem lest li jġeddet l-imħuħ u l-qlub tagħna u biex jimlina bil-paċi, bil-ferħ u bit-tjubija tas-saltna ta' Alla. Inti toss il-kelma ta' Alla f'qalbek u toqgħod għaliha biża' qaddis u bqima. Mulej, dawwa lil qalbi bil-erf tiegħek u għallimni triqatek, imlini bl-ispirtu tiegħek ħalli nħobb dak li tħobb int u nobdi kemtek bla riservi. Għażiża Ommi Marija, int li lqajt bil-ferħ il-kelma ta' Alla mibgħuta lilek mill-Anġlu Gabriel u bekk tnislet fik il-kelma inkarnata, Ġesu. Għallimni nilqa bl-istess mod il-kelma ta' Alla biex jien ukoll inwellet f'qalbi lil Ġesu
biex jibqa' miegħi dejjem. Amen.